L-uffiċjal tal-Pulizija Johan Vella li spiċċa vittma ta' sparatura waqt il-qadi ta' dmirijiet u l-4 filgħodu f'ta' ġorni f'San Ġiljan jinsab f'kundizzjoni stabbli iżda xorta waħda għadu qed jinżamm taħt osservazzjoni fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Dan anke minħabba l-fatt li huwa ntlaqat f'wiċċu fonqu u bekk aktar se jkun qed isofri minn konsegwenzi fit-tul jew saħansitra permanenti. John Agius huwa l-anzjan ta' 74 sena li ġie arrestat brabta ma' din l-isparatura li laqat ukoll l-uffiċjal tal-Pulizija Omar Sharif u darbu b'mod ħafif. Agius li hu magħruf bħala Johnny tal-Għalqa skont rapporti fil-medja ġie deskritt minn uħud bħala kwiet filwaqt li resident ieħor qal li mhuwiex sorpriż b'dak li jagħmel. Dan kif skontu Agius li aktar huwa kaċċatur ġieli ħareġ bil-pistola meta taqbiżlu. Il-Kummissarju tal-Pulizija konferma wkoll li mir-residenza ġew elevati 4 sniter tal-kaċċa b'wieħed minnhom is-suspettat li ntuża f'din ix-xena. Instabu wkoll diversi skrataġġ. Resident ieħor qal li filwaqt li huwa wiċċ familjari huwa wkoll persuna magħmula lwaħdu. Agius allegatament annar ukoll il-binja bis-swit tal-għalqa tiegħu fejn kien qed isir ix-xogħol ta' kostruzzjoni li huwa kien qed jopponi għalih. Huwa ġie arrestat wara l-isparatura fi triq Joseph Carbone f'ta' ġorni wara satejn ta' negozjati mill-Pulizija kif ukoll bl-interventi tal-Pulizija minn diversi taqsimiet fosthom tal-Arajju u l-Essajju. Skont dokumenti tal-qorti, Agius huwa sit tal-proprjetà triq il-bot mill-għalqa fejn seħħet l-isparatura. Din l-isparatura segwit konfrontazzjoni li huwa kellu mal-ħaddiema fuq il-post. Dokumenti tal-awtorità tal-ippjanar juru wkoll li Agius kien qed joġġezzjona għat-tneħħija tal-ħajt diviżorju bejn il-proprjetà tiegħu u s-sit fejn kienu qed isiru x-xogħlijiet. Agius uħuh ta' 68 sena allegatament marru fuq il-post meta wieħed mill-irġiel tan-nar taħt il-ħaddiema illi kienu qed jaħdmu fuq is-sit ta' kostruzzjoni li dak il-ħin kienu fuq krejn. F'konferenza li tellet l-4 filgħaxija fid-depo intqal li Agius issakkar f'kamra u ma rridx joħroġ meta qalulu l-pulizija. Minflok huwa sfidhom biex jidħlu bl-uffiċjali pruvaw jidħlu minn bib imsakkar b'firdi ferru. Kien hawnhekk fejn l-akkużat spara biċ-ċomp jolqot lil wieħed mill-uffiċjali. Peress li l-mowbajl tal-allegat aggressur kien mitfi, il-Pulizija pruvat tagħmel kuntatt miegħu permezz ta' sistema tal-megafon tal-vetturi tagħha fejn infurmatu li kien iċċirkondatu taħt arrest. Wara dan il-Pulizija komplet bin-negozjati u wara madwar siegħa u nofs irnexxilha tagħmel kuntatt mal-allegat aggressur permezz tal-mowbajl. Ftit tal-ħin wara huwa ċeda u ġie arrestat. Il-Bank tad-Demm u l-Unjen tal-Pulizija ħarġu appell urġenti għad-donazzjonijiet tad-demm kawżata dan l-inċident kif Vella ġie wkoll operat fi ftit tal-ħin. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin filwaqt li l-aggressur huwa mistenni li jtressaq il-qorti l-ħadd filgħodu qabel ma jiskadu 48 siegħa.